Is-Sibt, l-Isqof Mario Grech se jkun qed jindirizza lil Papa f'isem 13 il-Kardinal ġdid fih dan il-Knisja Kattolika, hekk kif il-Papa jiftaħ il-Konġistorju fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. Dan il-privileġġ ngħata lill-Isqof Grech minħabba l-fatt li fil-25 ta' Ottubru li għadda meta l-Papa ħabbar l-ismijiet tal-Kardinali l-ġodda l-isem ta' Mario Grech kien l-ewwel li semma fil-lista. Ecco i nomi dei nuovi cardinali. Monsignor Mario Grech, Segretario Generale del Sinodo dei Vescovi. Il-Papa se jkun qed jiftaħ il-Konċistorju billi jagħti merħba lill-Kardinali eletti, jagħmel talba u jsir qari mill-Evanġelju ta' San Mark. It-tieni parti taċ-ċeremonja se tkun fidejn il-Kardinali elett Mario Grech li f'isem il-Kardinali l-oħra jrotħaj lill-Papa l-fiduċja li wera fihom u jwedu ir-rispett sħiħ tagħhom. Bil-Papa Franġisku imbagħad jerġa' jindirizza lill-Kardinali. Fl-aħħar ta' din iċ-ċeremonja fil-Vatikan issir il-ħatra tal-Kardinali eletti kollha bl-Isqof Mario Grech għal darb'oħra jerġa' jkun l-ewwel wieħed li jieħu dan il-ġurament għal dan il-bidu ġdid fil-vjaġġ tiegħu fil-ħajja saċerdotali. Intant, is-Sibt, il-ġurnal In-Nazzjon se jippubblika suppliment speċjali marbut ma' din il-ġrajja unika. Is-suppliment ta' In-Nazzjon se jkun fih diversi artikli dwar Monsinjur Mario Grech, kif ukoll ritratti u kurżitajiet li se jkunu ppubblikati għall-ewwel darba.